L-imsieħba soċjali u l-artisti lokali esprimew sentiment komuni hekk kif antiċipaw u qegħdin jesperjenzaw staġun festiv b'saħħtu. Fil-ħarġa ta' ħafna il-miliet il-Gazzetta Kulħadd sħarġet dwar dak li qegħdin jgħidu dawk involuti fis-setturi tad-divertiment u l-ospitalità f'pajjiżna. Fl-isfond ta' sentiment pożittiv ukoll mill-Bank Ċentrali ta' Malta li tenna kif l-attività ekonomika f'Novembru kienet tola mill-medja storika reġistrata, il-Gazzetta Kulħadd innota dak li qalu diversi msieħba soċjali. Fost dawn kien hemm il-kap eżekuttiv tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji Abigail Mamo, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandiera u Ristoranti Tony Zara u l-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awxija għat-Turiżmu Joe Muscat li l-kol tkellmu dwar il-pożittività għal dan l-istaġun festiv. U ma jinnotaw kif l-andament fis-setturi tal-ospitalità u l-ikel f'pajjiżna qegħdin ilaħqu dak li kien esperjenzat fl-2019, is-sena li rat andament ekonomiku storiku qabel foqqet il-pandemija. Il-kulħadd innota wkoll dak li qalet l-Organizzazzjoni Dinjija tat-Turiżmu li pajjiżna huwa fost l-ewwel pajjiżi fid-dinja li qed jirnexxilhom jirkupraw mill-effetti tal-imxija. Dan is-sentiment kien ukoll espress mill-Eurobarometru li sab kif il-Maltin huma f'qagħda finanzjarja aħjar mill-bqija tal-Ewropej u 10 pajjiżi ġirien. L-ħabarijiet pożittivi madankollu ma waqfux ma' imsieħba soċjali u istituzzjonijiet internazzjonali kif diversi artisti lokali li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd jinsabu ferħana li fl-aħħar tas-sena se jtellgħu spettaklu mill-akbar. Fil-fatt is-sena 2023 se tkun milquha bi spettaklu mill-ikbar fi Pjazza San George. Din is-serata se tkun qed tittella mill-Aġenzija Kulturali għall Belt Valletta u se tibda mill-10 ta' filgħaxija l quddiem. Fost l-artisti li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd kien hemm Kevin Abela minn Brass House Unit, Gloriana Arpabelli, Amanda Mari, Tiziana Kalleja, Jasmine Ludvigalia, Ozilino u Aiden Dragard. U ma jantiċipaw serata divertiment mill-isbaħ u qalu li jinsabu onorati li se jilqgħu s-sena ġdida minn ġewwa l-kapitali fi spettaklu li mistenni jiġbed l-eluf ta' Maltin u turisti.